Il-President ta' Malta Mary Louise Coleiro Preca appellat għal aktar rispons mill-Istati membri tal-Unjoni Ewropea quddiem it-traġedji umani li qed jinħolqu minħabba l-immigrazzjoni irregolari. Hija qalet dan waqt laqgħa li kellha l-ġimgħa filgħodu mal-Kummissarju Ewropew għall-Immigrazzjoni u l-Intern Cecilia Malmström. Għal darba oħra, Malmström qablet dwar il-bżonn ta' aktar kooperazzjoni bejn Malta u l-Unjoni Ewropea. Il-President Coleiro Preca spjegat li fost il-kawżi ewlenin li qed waslu għall-immigrazzjoni irregolari u traffikar tal-bnedmin hemm il-konflitti vjolenti u l-ksur ta' drittijiet umani. Appellat biex l-Unjoni Ewropea tieħu pożizzjoni aktar b'saħħitha biex tindirizza l-konflitti li għaddejjin fil-Mediterran u fl-Afrika. Il-Kummissarju Malmström assigurat lill-President ta' Malta li l-Kummissjoni Ewropea qed tagħti l-attenzjoni meħtieġa lill-każ ta' Malta u li l-Unjoni Ewropea trid iżżid l-appoġġ li għandha bżonn Malta fil-qasam tal-immigrazzjoni. Il-President Coleiro Preca spjegat li Malta hija każ speċjali minħabba d-daqs tagħha, iżda dan ma jfissirx li pajjiżna għandu jaħrab mir-responsabbilta li jsalva l-ħajjiet. Żiedet tgħid li hemm bżonn ta' aktar attenzjoni u ħarsien tfal mifruda mill-ġenituri tagħhom.